Id-direttur tal-Electrogas Ray Fenech insista li l-PAC għandu jibgħat tal Jorgen Fenech biex jistaqsih dwar il-minuti tal-bord tad-diretturi tal-Electrogas. Ray Fenech xed quddiem il-PAC fejn ippreżenta kopja ta' dokumenti tal-Electrogas mitluba mill-istess kumitat biex ikunu skrutinati. Il-PAC fil-fatt għadu għaddej bl-investigazzjoni dwar il-kuntratt tal-Power Station tal-Electrogas. Il-laqgħa kienet ippreseduta mid-deputat nazzjonalista u chairman tal-kumitat Derin Karabot u għall-oppożizzjoni parteċipaw ukoll id-deputati David Agius u Graham Bencini. Waqt li għall-gvern attendew il-wib tal-gvern Andy Ellul, il-Ministru Clayton Bartolo u d-deputati Glenn Bedingfield u Alex Muscat. Fix-xhieda tiegħu id-direttur tal-Electrogas Ray Fenech qal li hu m'għandu l-ebda dubju fuq l-Electrogas u kompla li kieku l-awditur xam xi korruzzjoni kien imur ant il-pulizija, xi ħaġa li effettivament ġrat. Tant li ċ-chairman tal-Kumitat Derin Karabot ikkorreġa li Ray Fenech u spjegalu r-rapporti kollha tal-Awditur Ġenerali imorru ant il-Kummissarju tal-Pulizija u għalhekk ir-responsabilità li jittieħdu jew ma jittieħdux passi kriminali dwarhom hija tal-Pulizija. Ray Fenech sostna wkoll li hu kien ra il-minuti tal-Electrogas u kien qata' minnhom partijiet kummerċjalment sensittivi. Intant il-Kumitat aġġorna għal ġimgħa d-dieħla meta se jerġa' jixed l-eks Ministru Laburista Konrad Mizzi.